Għal-jum il-missier f'dawn il-ġranet bosta missirijiet seja ilu regal jew kartolina minn antulietom. Iżda l-missier anzjan li rtqajna miegħu biex nisimgħu l-istorja tiegħu, jum il-missier se jfisser biss tbatija u minflok se jaqla rigal bħal ħafna missirijiet oħra qed jieħu għajnuna peress li safa vittma ta' vjolenza domestika minn ibnu stess. Fil-binja tal-Victim Support Unit fil-Belt li minna qed jiġi offrut lit tal-appoġġ mill-professjonisti, irtqajna ma' dan il-missier li bħalissa għaddej minn kalvarju tal-ħajja minħabba li jibnu qabad il-vizzju ta' droga. Vuċi miksura ta' missier li jixtieq biss il-ġid tal-ibnu u għallilna kif ħajtu u ħajjet il-familja inbidlet ta' taħt fuq. Għal-għazza tal-la kelli familja tajba ħafna, li ħdimna l-ħantalija u kelli tifel fost it-tfal mesma droga u minn dak nħallilaw il-familja kissirili. L-istorja bidlet mill-lejl għan-nur. Li jara li l-ibnu jinqered bid-droga u ma jfittix lajnuna hija wkoll weġa kbira għal dan il-missier. Mhix faċli li tfejqu, ili naħdem ħafna. Ma nroqodx kemm jiena u ommu ħutu. Storja tal-waħx mhix faċli. Bħal kull missier l-anzjan għalilna li minkejja li jibnu stess wettaq vjolenza domestika fuqu u għaxorta se jibqa' jagħmel dak kollu possibbli biex jgħinu jeleb il-vizzju ta' droga. Jiena bħalissa ħajti moħlija warajh. Jiena missieru u l-xewqa tiegħi qabel immut l-impejru. F'dan il-passaġġ ta' dlam il-missier sab raġġ ta' dawl mill-Victim Support Unit li qed isegwu l-każ tiegħu ġurnata b'ġurnata. Tlajt il-qorti u tellet miegħi illi kien ta' support kbir għalija, jien qed ngħidilkom minn xi għaddej, jiena bniedem dajjef ħafna. Meta tibel xi ħadd miegħek jissopportihok, għalik qasem prezz, kull meta niġi nkellimha dejjem inkoraġġietni, tatni koraġġ. U l-koraġġ għalija kif jien għaddej fil-mument jiswieli ħafna. Il-missier appella lil daw kollha li huma vittmi bħalu biex ifittxu l-għajnuna. Il-numru tal-Victim Support Unit li jaħdmu ma' vittmi ta' aġir kriminali huwa 116006 u l-linja tkun miftuħa mis-7:30 ta' filgħodu sa 7:30 ta' filgħaxija. Sa issa l-Aġenzija toffri s-servizzi tagħha mill-Uffiċċju tal-Belt u minn 3 ċentri reġjonali f'Santa Luċija, fil-Qawra u fix-Xewkija Għawdex. Fost is-servizzi bla ħlas li toffri din l-Aġenzija hemm servizzi emozzjonali u psikoloġiċi, għajnuna legali kif ukoll issegwi u tagħti servizz ta' aċċess għall-informazzjoni jew aġġornamenti dwar rapporti li jsiru lill-Pulizija. F'sentejn li mwaqfa l-Aġenzija s-Servizzi tal-Kriminalità diġà għenet madwar 3000 vittma li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn il-15 u 80 sena, bil-maġġoranza ta' dawn il-persuni kienu vittmi ta' reati relatati ma' vjolenza domestika, segwiti minn frodi u ser, insulti u teddid, sarat fuq proprjetà, swat u vjolenza oħra ta' natura fiżika.